Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġija iddikjara li hu ta' sodisfazzjon kbir għalih li l-proposta tal-Union ta' ħlas ugwali għal xogħol ugwali hija waħda mill-prijoritajiet ta' Chris Fern li qed jikkontesta l-kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista. Joseph Buġija spjega li l-General Workers Union il għaddejja b'din il-kampanja 3 snin biex jiddaħħal dan il-kunċett u jinsab sodisfatt li dak li qed jaspira li jkun Prim Ministru ta' Malta għandu din il-proposta bħala priorità. Xi ħaġa li inna niġġieldu ħafna għaliha ma dawn l-aħħar 3 snin daħħalna diversi miżuri biċċiet biex naqbdu gruppi imma l-fatt li qed jiddikjara li ħajdaħħalha mal-gvern kollu fl-entitajiet huwa ta' sodisfazzjon kbira għalina li ħanaqbdu ħafna nies u ħaddiema li huma vulnerabbli li qed jagħmlu l-istess xogħol imma mhumiex jieħdu l-istess benefiċċji u l-istess paga u dan huwa ta' sodisfazzjon kbira għalina. Chris Fern iddikjara li jekk jingħata l-fiduċja se jara li l-pagi ta' kull min jaħdem f'entità, dipartiment jew Ministeru tal-Gvern ikunu ugwali billi jidħol fis-seħħ il-prinċipju ta' ħlas ugwali għal xogħol ugwali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.